Ha! Abib, ejja nieħdu ftit ġelat. Iva! Huwa kompletament vojt. Iva, huwa trak tal-ġelat. Inħobb ix-xogħol tiegħi imma kultant għandi bżonn nistrieħ ftit. Iġa morru. Kemm hu sabiħ li tieħu pawża? Minn fejn ġej dan il-ħoss? Ħafna ġelat. Imma ma nistgħux nieħdu daqshekk ġelat. Is-sokor huwa ħażin għas-snin. Iża. Imma ejja biss nagħtu daqqatajn ejja mmorru. Aha! Huwa wis. Dan il-ħoss ġej mit-trak tiegħi. Hello. Min hemm? Hello, aħna ridna biss ftit ġelat. Hello, aħna ridna biss ftit ġelat. Ġelat! Faċli. Ġat, fan. Kuku. Wow! Hey, bax jiġri minna? Insejt kompletament se nagħmlulkom ġelat tassew b'saħħtu. Rax. Frott għal ġelat b'saħħtu. Iva.
Oh, yes! Nice! Aha! Wow! Huwa tant sabiħ. Issa rridu nistennew li jifriża. Imma dak huwa twil wisq. Idea! Sakemm nistennew, nistgħu nagħmlu meraq ifriżat b'saħħtu li jħallik tipprova. Ara x'għandi. Yeah! Hawn int. Meraq ifriżat kompletament b'saħħtu u issa għażel il-kuluri tiegħek. Aħdar. Aħmar. Isfar. Blue. Aha! Yummy! Delicious. Woohoo! Delicious. Mem delizzjuż. Hej, il-ġelat huwa lest, ħuda malajr. Yeah! Iva. Woohoo! Aha! Yummy! Imma għodu attenti, kula bil-mod, huwa kisaħ ħafna. Skur. Fa. Huwa tant delizzjuż. Oh, eżisti għaj. Iqaf. Ejja nibnu trailer fil-bitħa tagħna. Wow! Mux. Dak għali. Wow, dak eżattament, dak li għandi bżonn. Excellent! Iza! Wow, il-pakket. Ejja niftħu. X'inhu dan? Ew. X'inhu dak? Ew! Għandna bżonn natfuha. Iza. Sabiħ. Bob Jordan. Ejja nibdew nibnu. Għandi bżonn tornavit. Għandna bżonn twieqi. Iva. Issa rridu naqsmu dan. Għandek bżonn taqta' xi ħaġa? Iva! Nista' ngħinek. Wow! Fantastic! Għandi mmur. Ejja nagħmlu trailer blu.
Le se namlu rosa. Rosa. Blue. Rosa. Blue. Rosa. Blue. Rosa. Iqaf. Ejja namluħ it-tnejn oka? Ifza. Blu għal Ivan u roza għal Marija. Oh, yes. Oh, yes. Sabiħ. Ħin biex nitfissaw il-bib. Perfetto. Dak aħjar. Ivan, gak. Għandek bżon tuża kollha għal dan. Oh, yes. Ħin għal-bujtira. Oh, yes. Huwa tant sabiħ. Wow. Inni nibni dik il-fenx. Ugar. Oh, yes. Aha. U kol għanna bżon nibnu tri. Oh, yes. Wow. Xi ħaġa nieqsa. Għandi idea. Ħarsu lejn dan tfal. Dan huwa tal-ġul. Nixtieq li jkolli l-sfida wkoll. Żgur, l-ebda problema. Għatini minuta. Marija, is-slida għalik hija lesta. Missier, inti l-aqwa. Mhux kollox. Ara x'għamilt fuq is-saqaf. Oh, yes. Wow, ħallini niprofa. Ejja nimlew il-pixxina bil-blalen. Oħle, huwa nassa, jien maqbut. Ejja nidħlu ġewwa. Iza. Mem xejn hawn ġew huwa vojt. Allura ejja nimlewa. Oh, yes. Ejja nilabu minn se jonfoħ il-bżiżaq tiegħu l-aktar malaj. Iva. Lesti, ara. Ġara. Ħanajnek. Merħba, uħti. Grazzi, hija. Tfajliet, araw x'għandi. Ġugarelli sbieħ. Ħatibda l-ġlida tal-imħadet. Tfajliet, waqfu tiġġieldu. Araw x'ġib talikom. Wow, huwa tant sabiħ. Ara? Wa tant sabiħ.
Fl-aħħar nista' nieħu ftit mistrieħ. Hello, x'qed jiġri? Għaliex qed ħares lejja? Se niftħu ristorant. Taħt l-ilma. Fejn? Taħt l-ilma. Kif jista' jkun taħt l-ilma? Iżda! Int tkun l-ewwel klient tagħna. Ejja mmorru. L-ewwel persuna? Iżda! Ejja. Huwa sigur. Iżva. Ciao, xogħli. Hej, u llum f'din il-kċina se nsajjar ikel delizzjuż għall-ewwel klient tagħna. Hej Ello, merħba fir-ristorant tagħna. Grazzi! Skużani, fejn nista' naħsel idejja? Grazzi. Nista' nara l-menu? Nixtieq nipprova kollox. Jien impressjonat kemm hu nadif hawn. Ivan, il-klient tagħna ordna l-menu kollu. Se nibda bis-salati. Tajjeb. Kif sabet is-salata? Grazzi, huwa delizzjuż. Nista' nieħu l-ispaġetti issa? Tant tajjeb! Nixtieq ukoll nipprova l-pepperoni tiegħek. Għandna l-aħjar pepperoni fil-pixxina. Issa għandi pizza. Tinsewx iżid il-ġobon. Tajjeb.
estremament fit-toma. X'tista' toffrili biex nixrob? Xi ngħidu għal ġoktajl bis-silġ. Oh, insejt il-gogles. Dak aħjar. Oh, grazzi. Dan huwa kompliment minni. Hawn rigal żgħir mill-kok tagħna. Igawdi. Grazzi! Dawn ġews? Marija, x'taħseb? Il-klient tagħna kuntent bil-ikel u s-servizz tagħna? Naħseb iva. Jien imdejja. Ħadd it-telefon miegħi. Jien fir-ristorant Vanja Manja u huwa miftuħ 24 siegħa taħt l-ilma. Inti mdejja? Alla tiegħi Ivan, il-klient tagħna huwa mdejja. Għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa. Malajr, malajr. Għatih din il-bajda moqlija. More. Bajda? X'inhu? U għanej. Daħka kbira. Ivan, tajna lill-klient tagħna bajdanejja. Għandi idea.
hemm ġewwa? Huwa ħut. Oh, ħut veru? Iża! Xem! Oh, le, huwa ħaj. Grazzi Alla dejjem inġor li miegħi. Aħna tassew sor. Se nagħtuk kejk bħala rigal. Ivan, liema deżerta nistgħu nagħtu lill-klijent tagħna? Dan il-kejk huwa għal mistednin speċjali. Grazzi! Ivan, il-klijent tagħna jrid jirringrazzjak. Tajjeb. Hawnhekk għandek. Grazzi, Ivan! Il-platti tiegħek kienu delizzjużi u oriġinali. Il-kont jekk joġbok. Xiex, għaliex daqshekk għali? Huwa ristorant taħt l-ilma.